Glen Farrugia, wieħed mid-diretturi tal-kumpanija J&G Farrugia Contractors, baqa' jinżamm arrestat wara li l-Ħamis tressaq il-Qorti brabta mal-każ ta' Selmun fejn ħaddiem tal-kostruzzjoni mill-Ghana ndarab gravi wara li hu mifhum li waqa' minn qoli ta' 2 sulari. Fost l-akkużi li bihom xlieħ l-Ispettur George Frendo kien hemm li Farrugia kkaġuna feriti gravi fuq il-vittma u li bħala direttur ta' kumpanija u l-imgħallem tiegħu ikkawża l-ġrieħi fuqu minħabba negliġenza. Kien akkużat ukoll li ma ħax il-passi meħtieġa biex il-ħaddiema fis-sit tal-kostruzzjoni jkunu protetti, li naqas milli jagħtihom it-taħriġ biex jagħmlu dan it-tip ta' xogħol u issemma wkoll li l-akkużat ipprova jelimina xi provi. Dan apparti diversi akkużi relatati mal-ingaġġ u ż-żamma tal-ħaddiema. L-Ispettur George Frendo spjega kif mar il-pulizija marret fuq il-post samet il-vittma l-Ħamis ġajteħ illi identifika l-akkużat bismu u qal li dan ċaqalqu minn fejn waqa' u ħadu fil-post fejn instab. Hawn jidher illi qallu biex jistenna l-għajnuna hemmhekk u illi il-vittma sofra xi ksur fix-xewka ta' daru. L-avukat tad-difiża Franco De Bono staqsa lill-prosekuzzjoni jekk talbux li tinfetaħ inkjesta dwar il-każ, iżda jidher li meta l-pulizija talbet parir mill-Maġistrat tal-Assa intqallila illi ma kienx hemm għalfejn. Id-difiża argumentat li l-prosekuzzjoni għandha l-obbligu turi provi konkreti ta' x'ġara meta l-akkużat mar min jeddu l-asa tal-pulizija u ttieħdet id-deċiżjoni illi dan jiġi arrestat. Il-pulizija qalet illi frejati bħal dawn trid tistabbilixxi l-fatti minnu fih u fil-ħin illi sar l-arrest kellha suspett raġonevoli illi Farrugia huwa l-allegat impjegat tal-vittma u batet għalih. Il-Qorti talbet biex il-vittma jixed malli jkun possibbli. Fl-awla kien hemm preżenti wkoll rappreżentanti mid-Dipartiment ta' Relazzjonijiet Industrijali u tax-Xogħol, l-Awtorità għas-Saħħa u s-Sigurtà fuq il-post tax-xogħol u Jobs Plus.